Permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Lokali tal-Fgura u l-Aġenzija Komunità Malta se jitwettqu xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq is-saf tal-Knisja Parrokjali tal-Madonna tal-Karmnu b'investiment li mistenni jiswa madwar 90,000 euro. Il-Kappillan tal-Fgura Raymond Kalleja spjega li dan l-investiment huwa importanti ħafna sabiex isir il-manutenzjoni meħtieġa fuq din il-Knisja. Ħsara strutturali l-Knisja m'għandix, però kif qegħdin taraw intom stess bajnejkom swiedet ħafna minn ġewwa u anke minn barra. Allura aħna se nagħmlu minn kollox biex nirranġaw il-ħsara li fiha. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Bajrin Kamilleri spjega kif dan l-investiment huwa eżempju ieħor ta' kif qed ninvestu fil-komunità. Fakkar kif dan il-proġett jorbot ma' sensiela ta' proġetti oħra li qed tamministra l-Aġenzija Komunità Malta. Il-Knisja tal-Fgura hija waħda minn dawk il-binjiet moderni li żgur illi meta jarawha nies jiftakru fil-Fgura. Issa li għandha anke xi problemi strutturali u jeħtieġ anke xi modernizzar fuqha, għamlu talba kemm lill-Komunità Malta u anke l-Kunsill Lokali tal-Fgura, naqadna magħhom u anke bħala Ministeru qed ngħinu sabiex il-Komunità tal-Fgura ikollha dik il-Knisja li tiġi hawnhekk tgawdiha tagħmel il-funzjonijiet tagħha u tkun tista' tibqa' għaddejja għal diversi snin.